Ejja nagħmlu l-isfida tal-blalen tal-ilma. Għażel il-kulur xortik tajba tiegħek. Isfar! Aħdar. Aħmar. Blue. Kull wieħed minnkom għandu ħajjiet. Matul il-ġlida tal-ilma dan in-numru jinbidel jiddependi fuq kemm int tajjeb. Kollox ċar? Intom lesti? Iva, fine! Wow! Yeah! Aha! U waħda blu. Blu għal għalex. Lest, spiċċajna. Pop, għajni. Hawnhekk għandek. Huwa tqil ħafna. X'għandi għall-ikel illum? Aha! Dan hawn. Ipprova dan imma qgħod attent, id-darts huma jaqtaw. Fajliet, ejja nagħmlu ġlieda bil-blalen tal-ilma. Le, jien mhux qed nilab. Tistgħu tilagħbu anke barra mill-pixxini. Fajliet il-ġlieda tal-ilma spiċċat. Għandi sfida ġdida, trid tfarrak il-blalen. Kif nistgħu nagħmlu dan? Billi ssuqu dawn il-karozzi. Wow! Ħatibda l-isfida! X'qed jiġri?
ها؟ X'qed jiġri? ها؟ L-isfida spiċċat. Prosid, xogħol ta' tim tajjeb. Għandna nittajru l-ballun. U immiraw għal toqba. Ejja morru. Issa inti. Iva, issa jmiss lili. Issa jmiss lili. Issa pa. Ejja morru. The challenge L-isfida is spiċċat. over. Għandi sfida sorpriża għalikom. Din għalik, dasa. Din għalik, għalex. Jien sejjer. Nixtieq nilab dan. Issa wasal iż-żmien li nħadmu r-rokit fl-imkien. 3, 2, 1, ibda. Irrid insuq dik. Jien l-ewwel. Jien l-ewwel. Jien l-ewwel. Waqqaf ejja nilabu l-loba u nsibu l-ordni. Iva, jien l-ewwel. Issigurt l-ewwel. Okaf ejja mmorru. Wasalna? Post perfect għal piġni. Wow! Ejja nilabu. Jack. Mhux ikel huwa slime. Burger daqshekk tajjeb. Wow! Oh, wow! X'inhu dan? Hu dan? Xi ħadd jgħin. X'inhu dan? Inħobb l-sport. Ejja nilabu. Sparkles mhux reali.
Aj ma le. Off. Fejn il-offa tiegħi issa? Id-dawra tiegħi. Uriuli. Excellent. Naħseb li dan huwa post kbir għal pignej. Wow. Dan mhux xorb, dawn huma sqwix tos, kont għatxan ħafna. Dan huwa daqshekk rilassanti. Wow! X'ġara? Se nsib il-qoffa tiegħi. Fejn hi l-qoffa tiegħi? Id-dawra tiegħi. Għajni, skeletru kbir beżani u tlift il-qoffa tiegħi. Xatt? Guħs immaġina li kien qed ix-xita blalen barra u tlift il-qoffa tiegħi. Tlift il-qoffa tiegħi fil-fom. Huwa impossibbli, Gux, le. Jien verament bil-ġuħ issa. Oh, nista' naqsmu magħkom, għandi ħafna ikel aqdi lilek innifsek. Wow. Yeah. Dan huwa ċajta. Dan huwa iblaħ fals ejja miegħi u għamel pitnih veru. Ġaċ, Tada, ara dak il-post. Huwa post kbir imma m'għandniex ikel tal-piġnien. tinkwetax għandi ħafna ikel. Grazzi. Da kbir, dasa nittama li mhux ikel fals mill-ġdid. Ejja morru. Tfajliet illum se nilabu l-isfida qbis permezz ta' formi impossibbli ħan nispjega regoli trid taqbes fil-pixxina permezz tal-formi min jaqbes fil-forma mingħajr ma jmissa jieħu l-punt. Imma jekk tkisser il-forma ma tieħux punt. Tidher faċli. Faċli, ejja naraw. Gamil tuwa. Min se jmur li jmiss permezz ta' din il-forma? Steffi, ejja. Vak. Hora waħda punt għalija. Għandek raġun waħda punt għal Steffi. Naħseb li wasal imissni. Okah, Ivan, ejja. Aha. Iva, waħda punt għalija. Se nagħmilha faċli. Kulħadd għamel spazju. Ġax. Xogħol tajjeb Marija. Ejja naraw xem li jmiss. Okah, il-forma li jmiss hija ġelat. Imma rridkom taqbes lura f'dan ir-round. Lura, verament? Kull min jista' jagħmilha jieħu 2 punti. 2. Josh, Ernest Shealy. Tajjeb, issa jina.
Tajjeb, Ivan jieħu 2 punti. Tifla kuraġuża hawn 2 punti għalik. Ħanurik kif tagħmilha. Kien tal-aġeb. Se nażel l-aħjar forma. Oħlej klip il-bahar. Dan ir-round mhux se jkun faċli għax għandi idea kif nagħmilha diffiċli. Ħanurik it-triq. Għandi nimmaġina li jinklip il-bahar. Irnexxietli. Et naqbeż ġewwa. Irnexxieli. Oka, nista' nagħmel hekk. Oh, kien tal-aġeb. Hawn ġewwa skur ħafna. Ivan! Lebda ert, Ivan. Bis Marija, Dasa u Steffi jieħdu punti. Ejja nażlu forma tajba. Oka, ir-round li jmiss huwa Mario. Wow, din il-forma hija żgħira wisq għalija, imma għandi idea. Dan il-plejer se jkun f'post tiegħi. Żgur li tidħol f'kull forma. Ma niddiżappuntakx, Marija. Xorti tajba, għalex. Huwa tajjeb ħafna li tkun żgħir. Imissni. Faċli. Wasal iż-żmien li nuża l-ħiliet tal-ġinnastika tiegħi. Orda. Kien faċli ħafna. Stenna, għandi idea. Hej, jekk irnexxieli irrid 3 punti. Okaf. Jien ir-rebbieħ. Wow. Ivan, dik kienet kreattiva ħafna. 3 punti għalik. Issa jiena. Naf kif nagħmel dan ir-round aktar interessanti. Kif? Trid taqbeż f'dik il-forma issa. Faċli. Nista' nagħmel hekk ukoll. Se tkun faċli. Hija ħafna divertenti, irrid aktar. Ma nistax nistenna biex naqbeż. Izan, Irrid nieħu l-aktar forma faċli. Xem, din il-forma hija impossibbli li tgħaddi minna. ejja Ivan tista' tagħmel dan. Oka, imma rrid noqgħod attent. Iva, għamiltu. Nista' nagħmel dan faċilment. Dah, għamiltu. Huwa t-turn tiegħi. Iva, qabża perfetta. Punti ieħor għalija. Dwar dak ma kienx faċli għalhekk se nagħti punti żejda lil kulħadd. Li miss. Tfal nawgura lilkom kollha x-xorti tajba. Jiena nieħu ħsieb dan. Kien tassew inkredibbli Ivan. Imma lebda forma, lebda punti. Skużani, Round finali. Nittamaw għal forma tajba. Huwa impossibbli li tgħaddi. Il-forma hija wisq komplikata ibdela. Ma nistax nagħmel dan.
Dwar kollox huwa possibbli. Sempliċement emmen fik innifsek. Jekk huwa possibbli li tgħaddi urina. Urina kif? Urina kif? Urina kif? Oka, għajjew namlu battalja. Jekk ngħaddi minn din il-forma nirbaħ. Imma intom kollha titlef. Ftehim. Okej. Le ma rridx nitlef. Nista' nagħmel dan. Irbaħna! Irbaħna!